Tajb ngħaddu għal-Vanġelu ta' Mattew u naqraw il-porzjon li jmiss wara li Ġesu kien għadu kif ikkorreġa il-talim żbaljat tal-mexxejjer reliġjużi ta' żmienu u dawn ħadu għalihom. Ġesu baqa' jafferma illi kull xitla li ma ħawwilx missieri ta' smewwiet din tkun maqluha mill-għeruq. Ġesu jaf il-dawk li huma tiegħu u wkoll wissa illi jekk wieħed għam jiggwida l-lomja it-tnejn jaqgħu ġo gandott. Imbagħad ikompli jgħidlek. U Pietru wieġeb bil-qallu spjegalna din il-parabola u qal intom ukoll għadkom bla fehma. Ma tifhmux li kull ma jidħol fil-ħalq jgħaddi fl-istonku u mbagħad jinxteħed il-barra fil-latrina. Imma l-ħwejjeġ li jipproċiedu mill-ħalq joħorġu mill-qalb u dawk inizzu lill-bniedem. Għax mill-qalb joħorġu l-ħsibiet ħżiena, il-qtil, l-adulteri, iż-żena, is-serq, it-testimonjanzi folozz u l-kalunji, ġifieri taqla l-qlajja kontra n-nies. Dawn huma l-ħwejjeġ li jnizzu l-bniedem imma li tiekol bidejn mhux maħsulin ma jnizzux lill-bniedem. Amen. M'hemmx jasar għar min jasar li ma jinħax. U m'hemmx jasar jew ktajjen aktar tqal minn ktajjen inviżibbli. Tgħidlu għalfejn qed ngħidlek. Il għaliex qed nipprova niddeskrivi l-qagħda tagħna l-bnedmin apparti l-grazzja tagħna. Il-tabib tar-ruħ Ġesu Kristu jitkellem hawnhekk dwar il-qalb li minna jipproċiedu il-ħsibiet ħżiena, l-qtil, l-adulteri, lista twila. Kwalunkwa forma, kwalunkwa għamla ta' dnub, ta' diżubbidjenza li Alla, Ġesu qiegħed ipoġġi sebgħu fuq il-ferita u jgħidilna hemm hija l-problema. Il-problema, il-qalba tal-problema tagħna l-bnedmin hija l-qalb. Il-qalba tal-problema tagħna l-bnedmin hija l-qalb. Ġesu, bħal meta aħna mmorru għand it-tabib u jibda jmissilna juġakaw, sakemm isib il-ferita, sakemm isib id-duda, il-vera problema. Ġesu hawnhekk qed jagħmlilna pjaċir kbir u qed jgħidilna illi essenzjalment il-diagnosi jekk irridu nifhmu lil nfusna bħala bnedmin għandna problema bil-qalb. Għandna problema bil-qalb, il-qalb li l-Bibbja issemmija kważi 1000 darba. U allura rridu nifhmu x'inhi eżattament il-qalb. Meta ovvjament mhix din pompa illi meravigliosament ilha taħdem u tek 62 sena. Il-qalb Ġesu meta isemmi l-qalb hawnhekk qiegħed jirreferi għal bniedem reali kif jien u kif jarani tassew Alla. Mhux kif nidher qudiemkom imma kif jarani Alla. Il-bniedem jara l-viżibbli, Alla jara l-qalb. Il-qalb hija l-ġabra ta' l-intellett, ir-rieda u l-emozzjonijiet tagħna. Nifhmu x'inkunu rridu u x'inħossu kollu joħroġ mill-qalb. Il-qalb tal-bniedem hija l-bniedem fl-essenzjal tiegħu. Essenzjalment x'jien? Qalbi. Alla jara qalbi u jara preċiżament x'jien. Il-qalb hija l-bniedem fl-essenzjal tiegħu min jien attwalment quddiem Alla. Il-qalb nistgħu nsejħula iċ-ċentru tal-kontroll tiegħi u tiegħek. Iċ-ċentru tal-kontroll. Ma nafx, ma tantx nifhem fil-computers ma jgħidu l-motherboard hija l-qofol tal-computer. Minn hemmhekk joħroġ kollox. Il-qalb tal-bniedem hija ċ-ċentru tal-kontroll, hija s-sors, hija l-għajn tal-ħsibijiet tagħna. Minn jiġu l-ħsibijiet tagħna. Aħna ngħidu minn moħħna, iva, il-Bibbja wkoll tgħid il-moħħ jaħseb. Imma sikwit il-Bibbja tgħid mill-qalb joħorġu l-ħsibijiet ħżiena. Ġesu stess jgħid hawnhekk, mill-qalb l-ewwel ħaġa joħorġu l-ħsibiet il-ħżiena.
Anke Ġesu wara li kien fejja wieħed paralitiku, wieħed mifluċ, l-iskribi kemm bdew jipprotestaw u igergru għax ma setgħux jifhmu kif Ġesu, ir-Rabbi ta' Nazaret, ħafer id-nubiet ta' dar raġel. Ġesu dar fuqhom qalilhom għalfejn taħsbu ħsibiet ħżiena f'qalbkom. Qal kemm ma sprimewx bil-kliem x'kien għaddem moħħhom. Ġesu ara f'ħsibietom li kienu ħerġin mill-qalb. Il-qalb jew ukoll is-sors tal-azzjonijiet tagħna. Kull ma nagħmlu, kif naġixxu, ħireġ mill-qalb. Għalhekk Pawlu jgħidilna għamlu xogħolkom mill-qalb. Jiġifieri involvu l-personalità sħiħa tagħkom fix-xogħol, fl-impjieg tagħna, mhux li naħdmu għalajn in-nies. Il-qalb jew ukoll is-sors tad-diskors tagħna. Il-kliem tagħna li joħroġ hija Ġesu jgħid li mill-milja tal-qalb bħal meta għandek funtana qiegħda tfawwar. Mill-milja tal-qalb jitkellem il-fom. Bniedem tista' taraf x'inhu u x'kwalità ta' personalità għandu min kif jitkellem, min x'jgħid u min dak ukoll li ma jgħidx. Il-fom jikxef il-kwalità tal-qalb. Diskorsok huwa termometru tal-ġewwieni tiegħek li Alla jafu bħal ktieb miftuħ. Ġesu qed jgħid allura id-dijanjosi tiegħu għall-problema tagħna hija l-qalb. Il-qalb nistgħu nsemmu ħafna problemi, nuqqas ta' edukazzjoni, politika, dgħajfa jew inferjuri, nistgħu nsemmu l-faqar fid-dinja. Le. Il-problema hija aħna nfusna. Il-qalb. Il-fema umanistika issa tan-nies li iwarbu l-xhieda tagħha u jippruvaw ħadmu moħħhom biex jaslu għal soluzzjoni, ħansejħula il-fema umanistika. Jgħidu dawn li l-bniedem huwa vittma, essenzjalment huwa vittma. Popolari llum kemm nisimgħu għax twelidtek. Wala għandek skuża tajba tnub tiegħek. Vera? Għax inti vittma tat trobbija tiegħek kif rabbewk il-ġenituri tiegħek jew forsi rabbik ħadd ieħor. Tas-soċjetà tiegħek. Li sibt ruħek f'soċjetà li hija ħanejdu hekk. Allura inti vittma. Mentri l-Bibbja għandha fehma totalment differenti. Fil-fehma tagħha il-bniedem mhuwiex vittma, huwa kriminal. Huwa kriminal illi ħanqralkom il-Ġenesi 6. Il-mulej ra illi l-ħażen tal-bniedem kien kbir fuq l-art. U li kull intenzjoni tal-ħsibiet ta' qalbu kienet biss ħażen kontinwament. Tgħidli esagerazzjoni. Well, nippreferi id-dijanjosi tal-mulej mill-fema tal-esperti hemm barra. Il-mulej jgħid li l-bniedem huwa depravat totalment. Id-dnub affettwah mhux biss fl-esterjuri tiegħu imma sal-qiegħ, sal-eruq ta' ruħu. Dak huwa l-bniedem. Il-fema umanistika tgħidilna li l-bniedem qed jimmiljora ruħu. Bdejna konna xadini, imma bdejna niċċivilizzaw ruħna, vera, dik hija l-istampa li għatina l-bniedem illi jarmi l-Bibbja fiġ-ġenb. Il-bniedem qed jimmiljora ruħu, illum ix-xjenza għalmitna ħafna, qabel konna nibżgħu mis-sajjetti u konna naħsbu li hemm l-allat li dawn qegħdin jagħmlu dal-affarijiet dawn il-fenomeni fissa. Illum nafu li dak huwa kurrent elettriku u nistgħu nispjegaw kważi kollox. U allura anke bil-mediċina kapaċi anke ngħixu iżjed, qegħdin insolvu l-problemi, qegħdin nagħmlu progress, qegħdin nagħmlu avvanz, qegħdin niċċivilizzaw ruħna. Dik hija l-fehma umanistika. Mentri l-Bibbja tgħid illi mill-waqa' ta' Adam l-hawn il-bniedem huwa inkurabbli. M'hemmx fejqan għalih. M'hemmx fejqan għalih. Ħlief bil-grazzja divina. Bil-grazzja t'Alla hemm remedju. U hemm rimedju perfett. Imma imħolli waħdu l-bniedem ma jistax la jimmiljora, la jitjieb. Ġesu darba qal li Nikodemu il-laħam iwelled biss il-laħam.
bl-isforzi kollha tal-bniedem, il-bniedem jibqa' bniedem midneb imħassar sa fil-ċentru tal-personalità tiegħu. Romani 8 Pawlu jgħidilna illi l-moħħ tal-laħam hawn il-bniedem illi huwa maqtuħ minn Alla. Il-moħħ tal-laħam huwa ostili għal Alla. Huwa kontra Alla għax mhux sottomess għal-liġi tal-Alla. Dan huwa stat ta' fatt. Pawlu qed jgħid illi l-bniedem fuq il-5 kontinenti f'kull żmien dak huwa l-bniedem mhuwiex sottomess għal-liġi tal-Alla. Ma joqgħodx għal-liġi tal-Alla. Alla qed jgħidlu ġibru hekk, il-bniedem ifassal il-moralità għalih innifsu. Mhux sottomess għal-liġi tal-Alla u għar minn hekk Pawlu jgħid illi lanqas ta' bilħaq ma jista' jkun sottomess. Mhuwiex kapaċi. Emmija. Għaliex għax il-qalb hija imħassra. Dawk li huma fil-laħam ma jistgħux jogħġbu lil Alla. Tgħidulix pessimizmu dan. Iva. Huwa pessimizmu l-analiżi li tagħtina l-Bibja dwarna nfusna hija waħda kera ħafna, hija waħda sewda, imma huwa pessimizmu san, pessimizmu b'saħħtu il għaliex minn hemmhekk nitħajru biex naraw x'inhi s-soluzzjoni li Alla fih nientu għandu għalina. Ġesu qiegħed jgħidilna hawnhekk f'vers 18 illi mill-ħwejjeġ li jipproċiedu jew li joħorġu mill-ħalq, joħorġu mill-qalb, jitnisnu mill-qalb u dawk inizzu lill-bniedem. Il-bniedem jitħammeġ. Ovvjament għandna l-influenzi ta' ħbieb tas-soċjetà, dak ma' influenzi. Imma essenzjalment il-bniedem huwa mħammeġ minn ġewwa. Minn ġewwa. Il-problema tal-qalb imnizza hija wis ifnat milli wieħed jista' jassumi. Ma nistaġbux kif Salm 14 jiftaħ billi jgħid l-iblaħ jgħid f'qalbu m'hemmx Alla. Mela, f'qalbu qed jgħidha. Bil-sienu kapaċi jgħid ejwa Alla qiegħed hemmhekk. Imma f'qalbu jgħid m'hemmx Alla. U allura jirriżulta li jagħmel atti abominevoli, ħwejjeġ ta' min jistkerrahom, il-ħniżrijiet u l-atroċitajiet u l-inġustizzi li l-bniedem kapaċi jagħmel. Għaliex? Għax il-bniedem jgħid f'qalbu m'hemmx Alla. Ħanaqralkom minn Iżajja 29 nibda minn vers 13. Ħallu nurikom l-ilment tal-Alla kif Alla qiegħed jittratta anke mal-poplu tiegħu li suppost dawn jafuh. Għax għamel patt magħhom fuq il-Muntanja Sinaj. U ma' nies li ħariġhom mill-jasar tal-Eġittu. Imma dawn in-nies isimgħu. Peress li dal-poplu jersaq bi kliemu u jonorawni bix-xoftejn. Faċli tonora l-Alla bix-xoftejn. Iżda jwarbu qlubhom bogħod minni. Hemm hija l-problema. Il-bniedem se jkun reliġjuż u xorta jkollu qalbu imbeda minn Alla. U r-reverenza tagħhom lejja tikkonsisti fit-tradizzjoni malma l-oblob, malma bl-amment, bl-ħsieb. Għalhekk kara, għal darb'oħra se nittratta meravigljożament. Meravigljożament tal-għaġeb u l-erf tal-orrif tagħhom jintemm u d-dixxerniment tad-denin jinsatar. Gwaja għal dawk li jaħbu fil-font il-pjanijiet tagħhom mis-sit u li l-opri tagħhom huma magħmula f'post mudlam. U jgħidu min jarana, jew min jafna. Iddawru l-affarijiet, Alla qed jgħidha, qed taqilbu kollox ta' taħt fuq. Xibluha, x'ġen meta tistaqsu min jarana. Nistgħu nagħmlu l-ħażen u niskapulaw kull konsekwenza għax min jarana, min jaf bina. Willa l-fuħħari se jkun ikkonsidrat bħala ugwali mat-tafal illi l-ħaġa magħmula tgħid il min għamilha ma għamilniex, jew il-ħaġa ffurmata tgħid il min iffurma ma jifhemx. Dak huwa l-bniedem tal-lum, il-bniedem modern, illi għid min għamilni, ħadd ma għamilni. U Alla jekk jeżisti, x'interessah minna? Nistgħu nagħmlu rridu u niskapulawha
Vera, x'raġunament bażwi u bla sinsla. Li joħroġ ir-raġunament tal-bniedem minn qalbu kif qed jirraġuna. Jaf li hemm Alla u xorta jippersisti fil-ħażen ilha xfaħħa mill-aħħar. Il-bniedem irid ikun awtonomu, irid ikun maqtuħ minn Alla illi jikferna lil nnifsu mingħajr ħadd ma jindaħallu. Kellu raġun Ġeremija. F'kapitlu 17 vers 9 tal-ktieb tiegħu meta qal il-qalb hija qarrieqa għall-mewt, qarrieqa aktar minn kull ħaġa oħra. Biex il-bniedem jirraġuna u jgħid illi jien il-fuħħari u t-tafal huma xorta waħda. Huma xorta waħda l-fuħħari u t-tafal. Aħna t-tafal. Alla huwa l-fuħħari. Imma il-bniedem mitluf, il-bniedem tal-laħam jaħseb li jista' iġib ruħu bħal Alla. Qalb imqarqal, qalb qarrieqa jangannata aktar minn kull ħaġa oħra huwa estremament marradija. Mhix xi ħaġa superfiċjali tagħmel daqsxejn odju u faxxa u jgħaddilek. Din hija marda terminali illi l-bniedem qed ibati minnha. Min kapaċi jifhem l-qalb? Jien sit ninvestiga l-qalb, nittestja l-moħħ biex nagħti lil kull bniedem skont modijietu. Il-problema fl-essenzjal tagħha hija x'jirresidi jew x'hemm fil-qalb u allura x'joħroġ minnha. X'joħroġ minnha id-dnub fl-għamliet u fl-espressjonijiet varji tiegħu. Mill-qalb, mill-qalb, il-dnub. Ma jidħolx persuna b'influenza esterna. Ta' bilħaq, fil-bidu ix-xitan webbel lil Adam u Eva u prova jħajjarhom biex jiksru l-kman talla. Però dik it-tentazzjoni dak it-tiġrib ma kien joċejn li kieku Adam ma mejjilx qalbu biex jitlaq minn Alla. Id-dnub jitnissel mill-korruzzjoni interna ta' umanità imwaqqa. Darba smajt storja dwar żewġ irġiel illi kienu jħobbu ż-żena u l-immoralità u wieħed minnhom darba għallu xbajt f'Dilfija, għallu ħammura remita, ħammur ngħix fid-deżert waħdi, nsib qarno u ngħix waħdi. U għamel 30 sena jgħix waħdu. Darba il-ħabib li kien baqa fil-belt għal min jaf dak x'sar minnu, għal ħammur nipprova nsibu u sabu. U xirraw xulxin marru u tanqu fl-imkien u l-ermita għallu ilni 30 sena ma nara mara. Għallu ma tiġix tgħidli milek 30 sena taħseb fuq in-nisa. U vera. Għax minn dakinhar stess għallu ħanippakja ħwejġ u niġi lura miegħek il-belt. Tela minn nisa, però in-nisa kienu għadhom f'qalbu. Dik l-problema tagħna. Illi aħna naħsbu li l-monastiċiżmu li tista' tidħol patri jew soru u se hemmhekk se titqaddes. Hemmhekk se jkollok l-ambjent perfett biex toqrob li Alla. Mentri meta tidħol mill-bieb tal-monasteru u l-ġewwa, xi tkun daħħalt miegħek? Il-qalbek stess. Li hija mħassra l-mewt. Il-problema mhijiex li nqatgħu mis-soċjetà. Il-problema issolva biss bl-intervent grazzjuż u meraviljuż tagħna. Ġesu għalhekk qal ngħidilkom illi kull min ħares lejn mara biex jitlebleb għalija diġà jkun ikkommetta adulterju magħha f'qalbu. Jiġifieri tista' inti tkun bil-qiegħda m'inti qed tagħmel xejn, ħadd ieħor qed jarak normali u tkun qed tagħmel id-dnub. Hija xi ħaġa tal-waħx. Qed nirriflettu fuqha illi x-xewqa li toħroġ mill-qalb. Luqa 7 Ġesu jgħidilna li l-bniedem tajjeb mit-teżor tajjeb tiegħu jipproduċi tajjeb. Imma il-bniedem ħażin mit-teżor ħażin tiegħu x'jipproduċi? Jipproduċi
il-ħażen għax mill-kotra tal-qalb jitkellem il-fom. Iva, mill-teżor ħażin hemm il-qalb, Ġesu jsejħilha teżor ħażin. U x'toħroġ minnha? Ħażen. Bħalma inti ma tistax taqta' l-għeneb mix-xewk jew it-tin mis-siġra tal-għollieq. Ma tistax. Hija xi ħaġa impossibbli. Intom tafu bħali l-soċjetà ludija fi żmien Ġesu ma kienitx waħda xellerata u pagana, kienu nies mdorrijin li morru fis-sinagoga u jgħannu s-salmi u jaqraw l-iskrittura u frattant f'okkażjoni minnhom f'Mark 3 vers 5. Ġesu wara li ħares madwaru bir-rabja lehom id-dulurat imnikket ferm minħabba ix-xrufija ta' qalbhom. Mela għandek nies illi huma reliġjużi, tajjeb, kollox jindika li dawn iħobbuh il-Alla. U Ġesu tant kien imweġġa dakinhar għax ma pretendewx li jfejja r-raġel bidu nixfa u jagħmel att ta' karità miegħu. U allura Ġesu hemmhekk ir-rabja minħabba ix-xrufija jew l-lebbusija ta' qalbhom. Imbagħad qal lir-raġel ma taridek. Ġesu għamel it-tajjeb imqar meta kien imdawwar b'salt nies qalbhom jibsa. Imqar dix-xikli ta' Ġesu sabuha diffiċli. Kemm kien ilhom jafuh u jitħaltu miegħu u jisemgħu it-tagħlim tiegħu biss ma kienx biżżejjed. Il għaliex naraw kif kellhom dan il-kompitu, dil-biċċa xogħol, illi kienet lilien mill-abbiltà umana. Meta darba tela magħhom fid-dajsa u r-riħ batta u kienu jgħidilna Marku, kienu skantati ferm fihom nfushom eċċessivament għax ma fehmux rigward il-ħobs, imma qalbhom kienet imwebsa ta' disċipli qegħdin ngħidu, mhux ta' xi Erodi jew ta' xi ħadd illi jgħix fit-tnub. Tad-disċipli tiegħu. Qalbhom kienet għadha imwebsa, l-fehma tagħhom kienet dgħajfa. Kienu idumu wisq biex jifhmu s-sinifikat tal-mirakli ta' Ġesu. Il-problema tagħna, il-reliġjożità mi jebda rimedju. Li billi issir reliġjuż biex minn għalik tfejjaq il-qalbek mhix remedju. Mark 7 jgħidilna Ġesu qed iċanfar lill-Fariżej jgħidilhom tajjeb bassar Iżajja dwarkom ipokriti. Bħalma miktub dawn in-nies jonorawni bix-xoftejn għadek f'rajnija, imma qalbhom tinsab imbeda minni, imma xejn imuni billi jgħalmu bħala dottrini il-proġetti tal-bnedmin. Ġesu hawnhekk qiegħed jgħid illi il-problema hija il-bniedem huwa indifferenti għal dak li qal Alla. Għandu apatija għal kelma tal-Alla u huwa autonomu jidhirlu illi kapaċi jivvinta liġijiet għalih innifsu li joġbu lilu kif skont kapriċċieħ. U għalhekk Ġesu qalilhom il-qima li qegħdin tagħtu lill-Alla hija vojta ma tiswix. Għaliex? Għax qegħdin tagħmlu li konfuskom Allat bit-tradizzjonijiet tagħkom li intom elevajtuhom u ġibtuhom mal-kelma tal-Alla, mal-kelma awtorevoli tal-Alla. Dak li kapaċi tipproduċi l-qalb umana, tipproduċi biss nies autonomi, nies li jidhirhom li huma Allat. Li kienet it-tiġriba oriġinali Alla jaf li jekk intom tieklu mill-frott tas-siġra ssiru Allat bħalu. U fil-qalb il-bniedem narġa' ngħid mingħajr il-grazzja jidher li huwa Alla lih innifsu. Alla lih innifsu. Il-bniedem huwa determinat biex ikun autonomu. Irid li ħadd ma jindaħallu, ħadd ma jfixklu, ħadd ma jipprova jiggwidah jew għax kif jidher li jiena. L-opinjoni tiegħi li tot. Dak huwa l-bniedem autonomu fl-art tiegħu. Ġesu meta fi żmienu is-soċjetà ludija kienet impestata bid-divorzju. Divorzju għal kull ħaġa ta' xejn. Għal kull ħaġa, għal kull raġuni divorzju.
Ma Ġesu għalilhom minħabba l-ebusija ta' qalbkom ma se kitbilkom dal-kmandament tad-divorzju. Imma mill-bidu tal-ħolqien għamilhom maskil u femminil minħabba dan raġel se jitlaq il-missieru l-ommu u se jkun imwaħħal ma' martu u se jsiru tnejn laħam wieħed. Ġesu għalilhom lan oriġinali ta' Alla kien raġel wieħed ma' mara waħda sakemm il-mewt tifridhom. Imma intom minħabba l-ebusija ta' qalbkom Mosè bħalli kieku kellu iċedi għalikom u jagħtikom regolamenti dwar id-divorzju għax bil-fors rittuh id-divorzju. Bil-fors. Għax il-liġi tal-Alla dwar iż-żwieġ ma triduhiex. Il-qalb imwebsa tal-bniedem għal darb'oħra. U għavolja aħna bħala dixxikli ta' Ġesu ma jfissirx li kollox jiġina awtomatiku u faċli. Alla ġeddilna qalbna imma għad hemm ħafna u ħafna x'naħdmu. U nfittxu l-grazzja tal-Alla f'dan ir-rigward. F'Mattew 16 wara li Ġesu qam minn bell-imwiet kien manifestat lil 11 infushom. Qegħdin nitkellmu dwar l-apostli. Illi Ġesu kien ilu jittrenjahom għal aktar minn 3 snin biex ikunu l-kelliema u l-ambaxxaturi tiegħu fit-dinja u jxandru l-Evanġelju. Għala kien mur l-12 l-11 infushom. Huma u jirreklinaw mal-mejda u ċanfarhom minn għall-inkredulità tagħhom u l-ebusija ta' qalbhom. Għax ma kinux hemmnu l-dawk li rawh wara li kien irxuxtat. Memnuhomx meta marru n-nisa u għalulhom rajna l-mulej wara xuxtat. U Ġesu kien ilu jgħidilhom tilejn Ġerusalemm, hemmhekk se nkun arrestat, se nkun il-bniedem se jifflaġellaw, se joqtluh, imma wara 3 ijiem se jerġa' jqum. Kemm kien ilu jirrepetija. U xorta m'hemmnuhiex. Vera? X'ħasra. Fil-verżjoni ta' Luqa 24-25. Ġesu jgħidilhom o stupidi u dewwiema fil-qalb. Illum ma nistaġibx jiena illi Kristjan idum biex jirċievi ċertu tagħlim mill-Iskrittura. Maħabba xiex? Maħabba l-qalb imwebsa. Mhux miftuħ għal Alla. Għadu qiegħed juża moħħu u jaħseb illi l-verità hija din u mhux dak li qed naqraw hekk. Għalhekk jgħidulhom stupidi u dewwiema fil-qalb biex temnu f'kull ma tkellmu l-profeti. Ġifi mqar il-fidili, mqar nies li huma imħabbin mal-Alla ma jilqgħux ix-xhieda tal-Alla hekk faċilment. Il-qalb hija mġedda imma ma jfissirx illi hija perfezzjonata. Hawnhekk naraw kemm il-grazzja tal-Alla hija indispensabbli. Il-grazzja tal-Alla hija essenzjali biex aħna nkunu ta' bilħaq nies illi ta' bilħaq attirati, nies illi noġbu u rridu nobdu lil mulej. Aħseb wara mbagħad jekk aħna għandna dil problema bħal 11. Il-Ġesu għajjerhom stupidi u dewwiema biex temnu. Aħseb wara dawk li għadhom barra. Aħseb wara dawk in-nies illi qegħdin jivvintaw ir-reliġjon kif iridu huma u kif jogħġobhom. Romani 2:5 Pawlu jgħid minħabba l-ostinazzjoni tiegħek u l-qalb blandiema hemm hija l-problema. Qalb blandiema. Qalb illi ma trix idduli Alla. Għax jidillu l-bniedem illi jgħaddi fajn. Jgħaddi tajjeb minn Alla. Jgħaddi famuż minn għajru. Qalb blandiema. Ma x'qed jiġri qed taħżen ir-rabja li kien nifsek fil-jum tar-rabja u tar-revelazzjoni tal-ġudizzju ġust tal-Alla. Għaliex għax il-bniedem jaf il-verità u jħodha kontra l-verità. Il-bniedem qiegħed iżomm il-verità fl-inġustizzja qiegħed bħal speċi qiegħed irrażżana l-isfel biex ma tixlieħx. Jaf x'inhi l-verità, jaf li hemm Alla kull fejn tħares hemm evidenza kotrana illi la darba d-dinja hija magħmula xi ħadd tagħmilha. Il-bniedem jaħrab minn dik l-evidenza, ma jiċaf bija, jinsija, jippreferi jinsija. Din hija rrieda deċiża kontra l-mulej. Avolja l-mulej juri t-tieba tiegħu mal-bnedmin
Il-bniedem irid jibqa' bla ndiema. Irid ikun Alla għalih innifsu. Għalhekk narġa' ngħid din li għajt Ġesu hawnhekk hija propjament iċ-ċumba. Propjament qiegħed jgħidilna eżattament x'inhija il-problema tagħna, il-ħwejjeġ li proċidu mill-ħalq joħorġu mill-qalb għax mill-qalb joħorġu il-gelgul sħiħ ta' dnubiet ta' ġustizzi. Semmi, mill-qalb. Mill-qalb. Proverbji 6 vers 14 jgħidlek illi il-bniedem jikkomplotta l-ħażen bil-qerq f'qalbu. Dejjem għajem din il-magna dejja qed jikkomplotta kif jagħmel il-ħażen. Ovvjament huwa brikkun irid jagħmel ħażen minn ma jinqabad. Ma jikkomplotta biex jagħmel ħażen u dejjem qajjem il-konflitti. Għalfejn qegħdin nagħmlu din l-analiżi dwar nfusna. Ovvjament Alla jaf x'hemm f'qalbna. Alla jaf perfettament u bla ebda żball x'hemm f'qalbna u f'liema kondizzjoni tinsab. Litra l-Ebrej kapitlu 4 jgħidilna li l-kelma tal-Alla hija ħajja u attiva u misnuna iżjed minn kwalunkwe sejf b'żewġ ixfar u tippenetra sad-diviżjoni tar-ruħ u l-ispirtu tal-ġogu kif ukoll tal-mudullun u kapaċi tiġġudika il-ħsibijiet u l-intenzjonijiet tal-qalb. Kelma tal-Alla tikxifna, tesponina bħala nies ħatja, bħala nies kolpevoli quddiem Alla. Alla ħalaq il-bniedem ġust imma l-bnedmin feċċew it-traqat għalihom infushom. Hemm tama quddiem din il-dijanjosi negattiva. L-umanista, il-bniedem li jaħseb li huwa rea għalih innifsu u li ħadd ma jdaħallu. L-umanista jaħseb li bil-psikoloġija kemm għamilna avvanzi bil-psikoloġija issa kapaċi nifhmu l-moħħ tal-bniedem kif jaħdem. Kif jopera, għaliex nagħmlu hekk u studji u riċerka u minn kollox qed isir. Bil-psikoloġija, bil-liġijiet ċivili nagħmlu iżjed liġijiet biex insolvu l-problemi. Bl-edukazzjoni, il-bniedem irid ikun mgħallem. L-injoranza qed iġġibna fit-trabil. Allura rridu nagħlmu, nagħtu l-inċentivi. Il-bniedem allura mbagħad jitjieb, jitgħallem mill-esperjenza, jitgħallem id-dewwi li hu nnifsu. Dak huwa l-umanista. Miskin. Il-Bibja tgħid li impossibbli li tikkura l-qalb. Il-qalb hija marida għall-mewt. Il-qalb hija mħassra u tinten daqs l-iżjed fossa nittiena li teżisti fid-dinja. Il-Bibja tgħid li l-impossibbli għalina però huwa possibbli għal Alla. Dak li jitwiet mill-laħam u laħam, ma dak li jitwiet mill-ispirtu u spirtu. Il-ħidma tal-Ispiritu Santu. Li jiftaħ l-għajnejn, li jiftaħ il-qalb bħalma fetaħ il-qalb tal-Lidja. Lek qed tisma' l-Vanġelu, Pawlu qed jippriedika l-Vanġelu lill-grupp ta' nisa, u l-mulej fetħilha qalba. Ma baqgħetx imwebsa għall-verità biex tisma' dak il-ħwejxek qed jgħid Pawlu. Il-Kristjan fl-aħħar mill-aħħar x'inhu? Il-Kristjan huwa wieħed illi stqar b'fommu illi Ġesu huwa s-sit, huwa l-kurjos, huwa divin, huwa Jaħweh li jitkellem permezz tal-profeti. Stqar b'fommu li Ġesu huwa s-sit u hemmen ukoll f'qalbu li Alla qajmu mill-imwiet u allura huwa salvat. Qed naqra mir-Rumani 10 vers 9. Għax bil-qalb wieħed jemmen għal ġustifikazzjoni tiegħu u bil-fom wieħed jistqarra s-salvazzjoni. Li mill-qalb irridu nemmnu. Mill-qalb. Kif jista' l-bniedem jemmen mill-qalb meta l-qalb hija tant perversa, tant ħażina, tant korrotta, tant imħassra. Kif jista' jkun? Il-grazzja t'Alla.
grazzja tal-aġeb. Xeħlew. Li ftit li msejkem jien, mitluf kont jien, missa missju, bla dawl, ġejt nara jien. Għaliex, għax dawwejt li n-nifsi għamilt lungwent fuq għajnejja biex niġi nara? Alla fetaħ l-qalbi. Alla li ftaħ l-għajnejn. Alla skont Eżekjel li jaqlalek dik il-qalb tal-ġebel. U minn flok jgħadik qalb tal-laħm. Qalb li tħoss, qalb li tridu. Feqqabek qed tbiet minnu u taħrab minnu, issa qalb li tridu. Tixxenna għalih, ruħi mxenqa għal Alla. Għal Alla l-ħaj, paċċerva fid-deżert. Imla bilba l-ilma, għacċana. Tfittex. Ekku koll il-bniedem Alla kapaċi jagħmel dan, ħansejħu dan il-miraklu tal-grazzja tiegħu. Dil-opra meraviljuża li hu waħdu kapaċi jagħmel. Ma nistgħux indew lil nafusna imma Alla għandu rimedju f'ibnu Ġesu Kristu. Pawlu għalhekk ftit aktar kmieni fl-istess sittra lir-Rumani kapitlu 6. Jgħid imma grazzi lil Alla illi għalkemm intom darba kontu l-sira ta' dnub, għax ovvjament qalb imjasra kif qal Ġesu bniedem ħażin mit-teżor ħażin tiegħu joħroġ xwejn ħżiena. Tajjeb, imma kontu l-sira ta' dnub, immissu bdejtu mill-qalb. Hemm huwa l-Kristjan ta' vera. U bdejtu mill-qalb dik il-forma ta' tagħlim li għaliha kontu kommessi. Kontu liberati mid-dnub biex issa tjassartu għall-ġustizzja. Intom issa qegħdin tikkonsidraw li konfuskom il-sira għal-lejxien tajjeb quddiem Alla. Imma għaliex kif saret dit-trasformazzjoni, dil-bidla, kif ġrat? Pawlu qed jgħid grazzi lil Alla. Mhux intom bl-intelligenza tagħkom, mhux intom li ddeċidejtu u issa għadtu xbajt dak l-eremita li min għalih xeba min-nisa u mar 30 sena fid-deżert. Ma jaħseb fl-immoralità u fiż-żena tul dawk 30 sena. Bli ma stax ifeqlu nnifsu. Alla qed ifehna u għalhekk Pawlu qed jgħid grazzi lil Alla. Grazzi lil Alla. Li kieku kollha kemm aħna hawnhekk ngħidu wasalt fa wasalt. Minħabba il-ħniena u l-kumpassjoni ta' Alla lejna. Xejn mertu tiegħi. Mhux għax iddeċidejt, mhux għax fimt, Alla wassalni saw. Grazzi lil Alla. U allura bħala disċipli ta' Ġesu għandna mandat importanti. Alla tagħna qalb ġdida, ma jfissirx li qalb illi tiffunzjona perfettament, ma qalb imġedda. U allura fil-proverbi naqraw fuq kollox ibni. Assess il-qalbek għax hija s-sors tal-ħajja. Assess il-qalbek u għat attent x'tisma', u għat attent ma' min tagħmilha, u għat attent x'tara. Assess il-qalbek. Assess li innifsek, invigila, kun gwardjan fuqek innifsek għax il-qalb hija s-sors tal-ħajja. Ġesu darba qal sentenza li hija imberkin il-puri f'qalbhom għax dawn qed jaraw il-Alla. U tgħidu li min hawn pur? Min hawn pur? Ġob jgħid jista' wieħed joħroġ xi ħaġa nadifa minn xi ħaġa maħmuġa? Qatt. Imma Ġesu qed jgħid hawnhekk imberkin il-puri f'qalbhom dawn u mhux ħadd ieħor dawn jaraw il-Alla. U minħabba fekk neħtieġu lil Ġesu. Minħabba fekk irridu niġru għandu sabiex nsibu r-refuġju tagħna fih u r-rimedju għal dil problema bażika tal-bniedem. Għaliex bis-sakrifiċċju tiegħu jew nett. Bis-sakrifiċċju tiegħu inaddafna. Bis-sakrifiċċju tiegħu Ġesu jagħmilna qaddisa għal Alla. Ebrej 9:14 id-demm ta' Kristu li permezz tal-Ispiritu Etern offra li nnifsu bla difetti l-Alla se jippurifika l-kuxjenza tagħkom. Minn atti mejtin ħalli taqdu l-Alla il-ħaj. Bis-sakrifiċċju tiegħu xtrana l-Alla u wkoll imbagħad bil-ħajja tal-irxux tiegħu. Ġesu irxux tat qed jammar fina biex jitrenjana nimxu fil-ġustizzja. Ġesu huwa aktar minn kompetenti biex joħodna taħt idejh u jmexxina u jitrenjanna qalbna
biex tkun sakrifiċċju ħaj l-Alla. Għaliex? Il-għaxu deskriva l nifsu bħala jiena manswed u umli f'qalbi. Propjament il-kontra fil-kontrast estrem tal-bniedem gburi, autonomu, illi ma jrid jindaħallu ħadd. Ġesu qal, imma jien manswed u umli. Ġi fostna umli f'mixja ta' ubbidjenza stretta għal-liġi tal-Alla. Li keltiegħi qal huwa li nagħmel ir-rieda ta' dak li batni u ntemm ix-xogħol tiegħu. Dak Ġesu huwa kapaċi illi iva jitrenjalek qalbek fil-ġustizzja. Kompli bħala l-allif tiegħu, bħala l-istudent tiegħu, żomm qrib tiegħu. Żomm qrib tiegħu. U hekk ikollok dik it-tama illi meta tidher quddiem Alla tidher bħala wieħed b'qalb pura. Għax ikun natfek Ġesu. B'qalb pura, kwalifikat biex jidħol fis-saltna dejjiema ta' ġustizzja, sliem u ferħ fl-Ispiritu Santu. Amen.